Li qarib tiegħek isir jaf li għandu d-dimensja fid-diversi forom tagħha jew li minħabba raġunijiet oħra se jkollu bżonn is-servizz ta' residenza apposta, ħafna minnha neħduha aktar ħażin milli forsi jkun hemm bżonn. Il-fatt huwa li ħafna anzjani li issa qed jgħixu b'din il-kundizzjoni jew qed igawdu mis-servizzi ta' xi residenza tal-anzjani baqgħu attivi. Catherine hija waħda minnhom. Għandha 84 sena u ilha għal dawn l-aħħar sena u nofs f'residenza tal-anzjani. Meta hija sħaba kienu parti minn attività li fakret il-jum dinji tad-demenzja u l-kundizzjoni tal-Alzheimer's, Catherine ġiet magħżula taqra silta dwar dawn il-kundizzjonijiet u kif jolqtu wkoll lill-qraba tal-persuna. Sirna nafu wkoll li Catherine tgħin ferm fir-residenza stess, fosthom anke billi tqarben hi stess lil ċertu residenti. Darba minnhom ġie wieħed u miskin kien ma jiflaħx ħafna. U ma kien hemm ħadd min iqarben jgħinu. Diment li niflaħ, iva, diment li niflaħ veru, għaliex mentally I've got something in mind li rrid nagħmel. U dik tgħinek? Tgħinni ħafna, eħe. U ma waqfitx hemmhekk. Biex żgurtejn lilha nnifisha kemm tiflaħ, Catherine tieħossib ukoll is-saqqi wħud mill-pjanti li residenza Villa Messina hija mżejna bihom. Qed nitħajjar tlu għall-flor tagħna. Għani me fil-każ hu l-flor għax il-flor tagħna it-trin. Insaqqi, insomma, mill-aħjar li nissa, daqsxejn esperjenza fimni mhux studjajta, imma per-każu about indoor plants għandi encyclopedia u kont insegwi għax inħobbhom. Nagħti semi l-aħjar li nissa. Ir-residenza Villa Messina li taqa' taħt is-servizzi ta' Care Malta toffri 204 sodot kemm tal-gvern kif ukoll tal-privat u tagħti servizzi lil persuni bid-dimensja u bil-qraba tagħhom. Robert Grech, manager fi ħdan Care Malta, spjega li t-tmexxija ta' dawn it-tip ta' residenzi jgawdu minn appoġġ kontinwu mill-gvern anki fejn jidħlu l-istandards tas-servizzi. Id-dimensja hija xi ħaġa li għadha tiġi studjata biex niftehmu, ġifieri dejjem issib guidelines ġodda ta' pereżempju anke sempliċement kif inhi l-amara, kif inhi poġġuta l-amara, l-kuluri pereżempju li biex kemm jista' jkun il-persuna ma titfixkilx iktar. L-ambjent jkun relatat ukoll skont il-kondizzjoni tal-persuna, ġifieri hemm tipi differenti tad-dimensja. Meta nissemgħu il-kelma demenzja ħafna minna nibdew nimmaġinaw l-ar xenarju possibbli. Il-professur Charles Sherry, akademiku u fundatur tas-Soċjetà Maltija għad-Demenzja, qal iżda li l-kundizzjoni hija waħda progressiva. Naturalment id-demenzja hija kundizzjoni progressiva, allura tibda bil-mod u l-kors tagħha naturalment u jaf jgħaddu diversi snin sakemm il-kundizzjoni tidħol tavvanza sew f'dak iż-żmien sakemm tidħol jew tasal f'dak l-istadju l-persuna tkun għadha tista' tiffunzjona tajjeb ħafna. Irridu naħu għadi l-idea żbaljata li kif inti tuħu diagnosi ta' demenzja l-persuna issa spiċċat, issa mu tajba xejn, mu vera xejn. Spjega wkoll li bħalissa d-demenzja tolqot mal-1.5% tal-popolazzjoni Maltija, numru li sal-2050 mistenni jirdoppja. Iżda llum, persuni bid-dimensja u qrabathom qed isibu wens ukoll mill-hekk imsejjaħ Dementia Intervention Team. Il-verità għandna nagħmlu ħafna studji fejn għandu x'jaqsam id-dimensja u kif taffettwa l-popolazzjoni tagħna. Waħda mir-riżultati li ġibna hija li meta persuna ġeneralment tuħu diagnosi ta' dimensja tmur id-dar ma taf se taqbad tagħmel. Allura varajna dan it-tim ta' professjonisti, numru ta' professjonisti li jiġi għandek id-dar. Ġifieri mhux biss dana ħajjiġi u jgħidlek fuq il-kondizzjoni, imma wkoll itik informazzjoni tas-servizzi inti tista' tużu u hawn numru ta' servizzi fil-verità. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.